Il-Kummissjoni dwar l-impjiegi sabet li l-Gvern ħati ta' diskriminazzjoni politika fil-konfront tal-eks preżentatur televiżiv Norman Vella. Dan meta 11 sena ilu kien tkeċċa minn mal-PBS. Id-deċiżjoni tlaqet ferħ ġenwin minn Norman Vella li kien preżenti fl-awla meta ingħatat din il-kundanna ċara lill-Gvern. L-avukati Carol Aquilina u Andrew Borg Cardona assistew lil Norman Vella. Għalija hija rebħa kbira għal-pajis naħseb hija rebħa storika għaliex li Prim Ministru li kien għadu kif ġie elett fuq lajta tal-meritokrazija, fuq lajta ta' Malta tagħna l-koll. Wara ftit ġimgħat issab ċertifikat tal-qorti iwettaq diskriminazzjoni politika li mhijiex aċċettabbli f'soċjetà demokratika, ċertament li hija sentenza storika. Però kif għedtilkom ftit ġimgħat ilu, jiena r-rebħa tiegħi ħassejtni għamilta dakinhar illi waqaftlu, illi ma bżajtx mit-teddid tiegħu. U allura din ir-rebħa llum nixtieq naqsama ma' dawk illi bħali anke bħalissa għal darb'oħra qed jiġu medda, qed jiġu intimidati, qed isiru tentattivi fil-konfront tagħhom mill-istess nies minn Joseph Muscat biex ma jagħmlux xogħolhom. Din hija r-rebħa tagħkom ukoll. F'sentenza ta' 28 paġna l-Kummissjoni qalet li l-kumpens ta' 15,000 irid jitħallas bl-interessi flimkien mal-ispejjeż tal-kawża mid-data ta' meta Vella kien ġie diskriminat. Fid-deċiżjoni tagħha l-Kummissjoni qalet ukoll li dawn l-affarijiet mhumiex permissibbli f'soċjetà demokratika. L-ikbar sodisfazzjon tiegħi mhijiex livell personali mhijiex illum, imma dakinhar li waqaftlu u żmien tagħna raġun. Għax kulħadd jaf illum Joseph Muscat u l-Bella Kumpanija what they were up to. Intant fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista saħaq li issa għandna konferma oħra li l-Partit Laburista jgħid mod u jagħmel l-oppost għalilna li jgħod dak li taf u mhux lil min taf u li Malta tagħna l-koll iżda mbagħad bazzonitu għamel l-oppost. Il-Partit Nazzjonalista insista wkoll li l-Gvern u l-Partit Laburista għandhom jitolbu skuża lil Norman Vella u lil poplu Malti wawċi għall-aġir diskriminatorju tagħhom. Din is-sentenza hija unika wkoll għaliex titfa' responsabilità wkoll fuq Joseph Muscat u fuq Mario Kutajar għal dak li għamlu. Sa nispera jiena illi huma almenu id-diċenza titlob li jiskużaw ruhom pubblikament ma' Norman Vella u l-familja tiegħu għal dak li għamlu. Desiree Grek, Net News.